Is-saħħa lil Maltin li nhar il-ħamis li ġej ser ikunu kor ta' tfal mill-aqwa li ser ikunu qegħdin jinterpretawha live waqtu gathering concert. Għalhekk nistednukom sabiex tingħaqdu magħna nhar il-ħamis li ġej għall-ispettaklu uniku li aħna qed nippreparaw għal Maltin u l-Awċin kollha. L-ispettaklu li ħadd m'għandu jitlef billi jkun parti minn tinda fl-MFCC ta' Qali ser ikonna spettaklu mill-isbaħ nhar il-ħamis li ġej sabiex kif inhu xieraq nagħlqu din il-kampanja is-saħħa lil Maltin qalb il-Maltin u l-Awċin kollha. Kif tafu n-numru ta' kumitati lokali qed jorganizzaw il-privates u allura jekk intom tixtiequ li titilgħu ma' xi waħda mill-privates li aħna għandna organizzati, nħeġġukom sabiex tagħmlu kuntatt jew ma' xi kandidat jew inkella ma' xi kumitat lokali sabiex intom tkunu tistgħu taslu bla problemi il-ħamis li ġej fl-MFCC ta' Qali. Ovvjament idħulu b'xejn ma tkom bżonn biljetti u għalhekk inħeġġiġkom sabiex tingħaqdu magħna nhar il-ħamis li ġej. Sinjuri, il-Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela wasal il-ħin issa sabiex jintaqa' mal-kandidati wkoll tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u xi deputati u membri parlamentari fis-sem il-Partit Laburista. Grazzi kbira tal-attendenza tagħkom f'kull lokalità illi kellna l-aħħar mumenti ta' din il-kampanja nagħlquha bil-kbir flimkien. Grazzi tal-appoġġ tagħkom. Sinjuri, nagħtu ċabċib għal daw kollha tiseguna bħalissa fuq televizjoni, fuq ir-radju, fuq is-social media tal-Partit Laburista. Mill-Birgu nilqgħukom magħna għal attività oħra qalb in-nies bil-preżenza tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Nilqgħu magħna lil kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew lil Claudette Abela Baldacchino, Daniel Attard, Clinta Zoppardi Flores, Thomas Bajada, Jesmond Bonello, Steve Ellul, Jasmine Marshall, Maria Sara Vella Gafa u Alex Aġus Saliba. Merħba lil kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali f'isem il-Birgu: John Boxall, Rien Cini, Tristan Duncan, Jensen Ellsworth, Jason Portelli u Daniel Wright. Natu bidu għal din l-attività billi nistieden l-ewwel kellim li għandna l-lejla, kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Sinjuri nilqgħu magħna lil Jesmond Bonello. Did-darba ngħid aktar bil-qalb. Grazzi Birgu, grazzi ta' din il-merħba tan sabiħa, grazzi tal-li ġejtu biħġarkom hawn għatatu appoġġ lill Prim Ministru Robert Abela.
Illum aktar minn qabel bħalma sa tifmu inħossni onorat li jiet hawnhekk. Jiet onorat għax l-ewwel okkażjon li għandi nitkellem ġewwa pajjiżi u onorat ukoll, eċċitat ukoll meta nara din il-folla tant numeruża. Grazzi lilek, Prim Ministru, li tajtni l-opportunità li nkun parti minn dan it-tim. Tim li għandu biss għal-qalbu l-interessi ta' Malta u Għawdex. Iżda grazzi wkoll lilkom tal-li aċċettajtuni ġewwa djarkom u ġewwa din il-familja tant sabiħa u kbira laburista. Li jkollok l-opportunità li tidħol fid-djar tagħkom taqsmu miegħi il-ġrajiet li għaddejtu minnhom, l-isfidi tagħkom, l-aspirazzjonijiet tagħkom hija esperjenza wisq sabiħa. Nassigurakom li b'akbar umiltà se nkompli nagħmel ħilti kollha sabiex nibqa' preżenti ġewwa f'ħajjitkom. Ta' sikwiet uħud minnkom tgħiduli kemm għandna tim ta' kandidati b'saħħtu. Ħbieb, dan ma jiġix waħdu, dan huwa frott u grazzi għall-ħidma tal-Partit Laburista, grazzi għall-ħidma tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Ħidma li mhux biss qed tattira nies kompetenti għal din l-elezzjoni, iżda qed tattira ħafna investiment lejn pajjiżna. Ħidma li qed twassal għal tkabbir ekonomiku li qatt ma rajna bħalu f'pajjiżna. Ħidma li qed twassal sabiex ikollna l-akbar surplus li qatt rajna f'pajjiżna. Ħidma li bidlet dan il-pajjiż minn wieħed staġnat għal wieħed li huwa lejra ta' pajjiżi oħra. F'dawn l-aħħar 8 xhur kelli l-opportunità li naħdem politika li nħobb. Politika li sservi u mhux tisserva, politika li tkun hemmhekk għan-nies u mhux li tistenna n-nies ikun qegħdin hemmhekk għalik. Politika li tiġġenera l-ġid u mhux austerità. Politika ta' proposti u mhux protesti. Politika ta' paċi u mhux ta' gwerra. Politika ta' miżuri u mhux insulti. Politika ta' għaqda u mhux ta' firda. Politika li tħares lejn l-interessi ta' Maltin u Għawċin. Ħbieb tiegħi, bħalkom dan l-aħħar ġejt majjar b'kull tip ta' aġġettiv. F'daqqa waħda jiena sirt illitterat, sirt ġagbin, sirt injorant u kelli wkoll telefonati fejn awgurawli li nindifen ħaj. Min kemm jaf kemm għandna aktar aġġettivi li aħna naqqasmajna ma qalunna. Iżda aktar ma jinsultawna, aktar nissudawna. Aktar ma jajruna, aktar isaħħuna. Iżda l-aħwa ħaġa biss li qatt mhu se jajruna, qatt mhu ħajruna tradituri għax aħna min-naħa tagħna qatt ma tradejna l-pajjiżna. Aħna qatt ma għamilna 15-il mozzjon kontra pajjiżna, aħna qatt ma ħdimna sabiex pajjiżna jitlef il-fondi Ewropej. Aħna qatt ma morna barra mixtutna biex nagħmlu isem ħażin lil pajjiżna. Aħna qatt ma ħdimna kontra l-interessi tagħkom bħalma tjagħmel ħadd ieħor. Dan l-aħħar għad-dubiet tiegħi segwejt lil David Casa fl-interventi tiegħu. Kemm il-darba smajtu jiftaħar kemm għandu saħħa naħa, kemm għandu saħħa naħa oħra, kemm jaf nies naħa, kemm jaf nies oħra, Brussels, Strasbourg. Iżda rrid ngħid ħasra li din is-saħħa kollha mażujiex fi żmien Gonzi PN biex ifranka lilna pataflun flus fuq l-enerġija dawlu ilma. Iżda minflok din is-saħħa irid jużaħħa kontrina, kontra pajjiżna. Irid infatti jagħmel gwerra qaddisa. David,
Tista' tagħmel kemm trid gwerer qaddisa kontrina iżda nassikurak li ħassib lili u d-dattin forminabbli jiddefendi lil Malta u l-Għawdex. Iżda kull intervent ta' każa u komplament tat-tim tagħhom jispiċċa frażi li jħobbu jużaw in-nazzjonalisti. Is-sewwa jirbaħ skur. Iżda niskanta jiena kif inkomplu jgħidu din il-frażi fejn ilhom snin ma jerbħu u aktar żmien li laqqas qegħdin fis-sewwa. Għax is-sewwa huwa li tissussidja u mhux tolli l-prezzijiet tal-enerġija, is-sewwa u żżid il-pensjonijiet sena wara oħra mhux tħallihom ifriżati, is-sewwa u li żżid il-paga minima mhux tħalliha friżata, is-sewwa u li tindirizza l-prekarjat u mhux li toħolqu, is-sewwa huwa li tgħin u mhux tpoġġi piżijiet fuq il-poplu, is-sewwa u li tgħin u mhux taffeċ iż-żgħir, is-sewwa u li taħdem għal pajjiżek u mhux għall-interessi personali, is-sewwa u li taħdem biex iġġib aktar fondi u mhux taħdem minn wara l-kwinti biex ittellef il-fondi lil pajjiżek. Ħbieb, fit-8 ta' Ġunju ser ikonna għażla, għalija hija waħda ċara. Għażla bejn gvern li kien dejjem hemm għalik u oppożizzjoni li ta' parsi tmissilha l-koxjenza meta tkun qiegħda fl-oppożizzjoni. Għażla bejn tim ta' kandidati li lesti jaħdmu għal bandiera bajda u ħamra u oħrajn li moħħhom biex jagħmlu biss ħsara lil pajjiżna. Għażla bejn kap tal-oppożizzjoni bla viżjoni u Prim Ministru Roberta Bela magna li kontinwament jaħdem biex jaħroq opportunitajiet għalina u għal uliedna. Mela, ejjew noħorġu biħġarna nivvotaw fit-8 ta' Ġunju. Ejjew nerġgħu nagħtu mandat saħħtu lill Prim Ministru tagħna Roberta Bela. Ejjew flimkien nagħtu support lil min kien dejjem hemm għalina. Ejjew insaħħu lil uliedna, liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lill-familji tagħna u l-pensjonanti. Ejjew insaħħu l-għajta tagħna. Ejjew issukdaw f'din il-ħidma mbierka. Jibda demkom jiġri sħun, setqu talbkom, qawwu qalbkom, tagħna rebħa terġa' tkun. Grazzi minn qalbna lil Jesmond Bonello. Nistieden issa għat-tieni messaġġ lill-kandidat għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u membru parlamentari Ewropew lil Alex Agius Saliba. L-ewwel nett, grazzi ġirbin tal-merħba mill-isbaħ li għal darb'oħra tagħtu lill-Prim Ministru tagħna li għal darb'oħra qed tagħtu lill-Partit Laburista. Illum huwa l-aħħar diskors tiegħi qabel it-test elettorali ta' nhar is-Sibt illi ġej. U ma nistax ma nibdiex mingħajr ma ngħidilkom grazzi mill-qalb tal-li tajtuni il-privileġġ, tal-li tajtuni l-onur sabiex matul dawn l-aħħar 5 snin nirrappreżentakom fuq livell Ewropew. Grazzi u grazzi mill-qalb. Grazzi mill-qalb għaliex ta' kuljum l-ewwel ħsieb li kien jiġi f'moħħi għal 5 snin sħaħ kienet dik ir-responsabilità illi fl-aħħar mill-aħħar afdajtu fuqi u fuq sħabi l-eurodeputati tal-Partit Laburista. Dak ir-responsabilità li għalkemm aħna f'minoranza naturali 6 għall-Parlament ta' 705 qabbejtuna b'dik ir-responsabilità sabiex naraw illi ta' kuljum nagħmlu l-ġid, inwettqu il-ġid, nippromovu kif qal il-Prim Ministru Robert Abela l-ħadd li għadda lil pajjiżna fuq livell Ewropew. U llum niġi qudiemkom u għall-kuntrarju ta' ħaddieħor ngħidilkom x'għamilna għal kull wieħed
u waħda minnkom. Fil-Parlament Ewropew ħdimt għal 5 snin sħaħ sabiex insaħħaħ id-drittijiet mhux biss tal-ħaddiema Maltin u Għawċin, imma tal-ħaddiema Ewropej kollha billi introduċejt drittijiet ġodda bħal right to disconnect, bħal drittijiet aktar b'saħħithom għal ħaddiema tat-telework, tal-flexiwork, tal-smart working. Niġi hawnhekk qudiemkom u ngħidilkom illi għamilt 5 snin naħdem sabiex insaħħu id-drittijiet tal-konsumaturi Maltin u Għawċin meta jixtru online, meta jixtru equipment elettroniku bħal smartphone, laptop, tablet, bit-charger komuni Ewropew. Dawk illi jsifru f'xi stat membru Ewropew u jkollhom għal darb'oħra estensjoni ta' 10 snin biex meta jsifru jħallsu l-istess ammont meta jużaw l-internet u jibqalhom l-istess servizz illi jkollhom f'pajjiżna. Niġi hawnhekk qudiemkom u ngħidilkom illi ħdimt għal pazjenti Maltin u Għawċin billi mbuttajna leġiżlazzjoni fuq livell Ewropew biex ikonna prezzijiet orħos f'pajjiżna tal-mediċini għal pazjenti tagħna u iktar għażla fejn jidħlu il-mediċini. Niġi hawn qudiemkom u ngħidilkom illi ħdimt għal persuni b'diżabilità sabiex ikollhom aktar drittijiet u drittijiet li jiġu rrispettati f'kull stat membru. Niġi hawnhekk qudiemkom u ngħidilkom illi ħdimt favur id-delizzji ta' tant Maltin u Għawċin, dilettanti tal-festi, tal-kaċċa u l-insib. Ħaddieħor ħbieb jiġi qudiemkom bidu fidu. U diġà qed juruna illi mhux talli ser jerġgħu jiġu bidhom fidhom qudiemhom għaliex mitlu fejn f'miljun ħaġa ħlif dik li joħolqu l-ġid illi jirrappreżentawkom b'mod b'saħħtu fuq livell Ewropew, imma anka matul dawn il-ġimgħat rajna x'iridu jagħmlu fil-5 snin li ġejjin. U jiena ftit tal-jiem ilu meta qaluli illi dak illi jħobb jorqod fi sleeping bag taħt l-iskrivanija tal-uffiċċju tiegħu għax dak hu l-indirizz illi għandu għalinna li bagħat pereżempju ittra lill-Kummissjoni Ewropea. Jiena għedt illi dan bagħat xi ittra biex iġib xi ħaġa lejn pajjiżna f'kampanja elettorali 8 ijiem qabel ma kull wieħed u waħda minnkom jivvota fl-elezzjonijiet ta' nhar is-Sibt li ġej. U x'ittra bagħat Peter Aġus ma bagħatx ittra biex iġib iktar fondi, ma bagħatx ittra biex jiddefendi il-bdiewa, is-sajjieda, ir-raħħala, ma bagħatx ittra biex jiddefendi l-konsumaturi Maltin u Għawċin. Bagħat ittra tafu għaliex biex jaqta' il-fondi Ewropej lil Maltin u lil Għawċin, bagħat ittra lill-Kummissjoni Ewropea biex ineħħulna id-dritt tal-vot fil-Kunsill. Għalilhom lill-Kummissjoni Ewropea tidu tittrattaw għalhom mal-Gvern Malti u ma' Malta mhux bil-pon bl-ingwanti tal-ħarir, għallhom ilbsu l-ingwanti tal-ħadid ħalli tweġġaw lil pajjiż. U dik hija l-gwerra qaddisa illi ħaddieħor wedna. U meta jitkellmu fuq gwerer qaddisa teħduhomx biċ-ċajt. Rajthom jien ta' kuljum jaħdmu fil-Parlament Ewropew biex jattakkaw l-interess nazzjonali. Jaħdmu qishom postmen iduru MP, jaddulhom il-karti, il-messaġġi sabiex jattakkaw lil pajjiżna jibdew jaqraw u laqas ikunu jafu x'inhuma jaqraw. Rajnihom u rajthom imexxu reżoluzzjoni waħda wara l-oħra kontra pajjiżna. U allura jiena nistaqsi x'inhija t-tip ta' politika għalik, għax dak hu l-slogan tagħhom, għalunna għalik it-tema ta' din il-kampanja elettorali u jien nistaqsihom għal min. Għalik meta għamlu daqstant ħsara u għeduk gwerra qaddisa, għalik illi jagħmlu minn kollox sabiex jikkalpestaw l-aktar drittijiet bażiċi illi għandu jieħu kull stat membru fuq livell Ewropew, fondi Ewropej
u dritt illi jkollna leħen. U allura l-għażla illi għandna nhar is-sibt illi ġejja ċara daqs il-kristall. Hija vot importanti illi għandna biex nibatu messaġġ b'saħħtu, messaġġ illi fl-aħħar mill-aħħar huwa l-messaġġ illi aħna trabbejna bħala laburisti nisimgħuh u ngħixuh. Il-messaġġ illi biex tirrappreżenta lil pajjiżek barra minn xtutna, lil pajjiżek trid tkun tħobbu. Trid tkun tħobbu. Jekk ma tħobbx il-pajjiżek postok kien, postok għadu u postok jibqa' fl-oppożizzjoni. Huwa messaġġ li għandna nibatu lill-gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela, messaġġ ta' appoġġ, messaġġ ta' sostenn lill-Prim Ministru tagħna illi tant affaċċja sfidi sa mill-ewwel ġurnata illi libes iż-żarbun ta' mexxej u ta' Prim Ministru ta' pajjiżna. U l-messaġġ li nistgħu nibatu nhar is-sibt illi ġej huwa wieħed għandu jkun dak: Robert Abela, kompli mexxina. Robert Abela, kompli joħloq il-ġid. Robert Abela, kompli rrappreżenta lil pajjiżna barra minn xtutna sabiex tippromovi lil pajjiżna, sabiex tfaħħar lil pajjiżna, sabiex fl-aħħar mill-aħħar tkompli ta' minna kburin illi aħna Maltin, illi aħna Awċin. Għaliex ħadd ieħor qed jurina minn issa illi anka mill-idejat ix-xotta. Jiena naħseb illi jekk tmorru il-pjazza tal-Birgu u tmorru għand ħanut tat-takeaway u jtikom il-menju, naħseb il-menju li jtikom tal-burgers, iċ-chips u r-rips ikun itwal mill-manifest elettorali illi batulkom tal-Partit Nazzjonalista. Manifest elettorali illi jinjora b'mod komplet, totali, l-ikbar kwistjonijiet illi għandu pajjiżna fuq livell Ewropew. Jinjora b'mod totali kif ħajkunu qegħdin jivvotaw l-Europarlamentari illi wara s-sibt illi ġej ser jiġu eletti fisem il-Partit Nazzjonalista fuq il-kwistjonijiet tal-gwerra, tad-difiża, tal-militar. U taħsbux illi dak il-paragrafu ħalluh barra għaskappalhom, ħalluh barra għaliex jafu x'tip ta' politika ħajmexxu l-qoddim wara 8 ta' Ġunju li ġej. Ħalluh barra għaliex jafu illi l-maġġoranza tal-Maltin u Awċin jemnu fil-paċi, fid-dialogu, imma huma biex jintoġbu mal-barrani, biex jintoġbu mal-mexxejja tal-istati membri Ewropej, iridu Ewropa militari, armata Ewropea, missili nukleari Ewropej. Danu, mhux dak li qed ngħid jien, danu l-manifest elettorali tal-grupp tal-Popolari. Danu dak illi Roberta Metsola għamlet matul dawn l-aħħar sentejn u nofs fil-Parlament Ewropew u fuq livell Ewropew. Meta kienet tmur id-dur titqarrab għand il-Prim Ministri madwar l-Ewropa biex tgħidilhom jibatu fighter jets jiġġieldu il-gwerer ta' ħaddieħor, fighter jets Ewropej misjuqa minn piloti Ewropej. Għalhekk ma semmew xejn fuq il-pożizzjoni tagħhom fuq kwistjoni illi f'kull dar illi nidħol f'pajjiżna f'Malta u Għawdex tagħna, kull wieħed u waħda minnkom jistaqsina dwarha. Imma Alla jbierek wara 4 ġimgħat jiktbu il-manifest elettorali tagħhom, kombinazzjoni il-gwerra skappatilhom. Ma semmew xejn f'dan il-manifest elettorali dwar il-kwistjoni u l-kwistjonijiet li għandna fejn jidħol it-trasport, fejn jidħol l-aċċessibilità tal-mediċinali. U x'ismajna minn nazzjonalisti f'kampanja elettorali sħiħa. Nitfgħu il-ħabs il dak korrott, dak frodist, qorti, inkjesti maġisterjali u semmew biss u moħħhom biss fl-inkjesti maġisterjali għal raġuni waħda. Għaliex m'għandhom xejn x'joffru lil pajjiżna, m'għandhom xejn x'joffrulkom wara 8 ta' Ġunju illi ġej. Ħlif kampanja u ħlif politika ta' kattiverja kontra l-pajjiż, ta' mibeda
kontra l-pajjiż. Min-naħa l-oħra, aħna niġu hawn qudiemkom u ngħidulkom uħorġu ivvotaw nhar is-Sibt li ġej. Aħna ma nibżawx mill-ġudizzju tal-poplu Malti wawċi. Ma nibżawx għaliex għandna gvern illi ħadem, għaliex xogħolna fil-Parlament Ewropew matul dan l-aħħar 5 snin ma kienx mibni fuq il-ħdura u l-attakki personali, imma xogħolna kien mibni fuq it-tfaħħir ta' pajjiżna, fuq il-ħolqien tal-ġid fuq bażi lokali. Aħna l-żgħażagħ tagħna għennihom u tajnihom aktar opportunitajiet. Ħaddieħor l-żgħażagħ tagħna xi qed joffrilhom lieva biex imorru jiġġieldu il-gwerer ta' ħaddieħor. Aħna nieħdu pjaċir induru u nħabtu djar għand l-anzjani tagħna u tara dik id-bissima fuq kull wiċċ tal-anzjan u anzjana li nintaqgħu magħhom u jgħidulna ħaġa waħda. Jgħidulek Alex, murajt grazzi lil Robert Abela, murajt grazzi lil ministri tagħna tal-li zittunna il-pensjoni sena waħda wara l-oħra. Aħna mmorru fuq iż-żgħażagħ tagħna u jgħidulna murajt grazzi lil Robert Abela tal-li tajtna l-iskema tal-first time buyers u ġeddittuha sena waħda wara l-oħra. Aħna mmorru fuq il-familji u l-ħaddiema tagħna u jgħidulna fil-pjazzes u fid-djar, morru għajdu grazzi lill-Prim Ministru tagħna Robert Abela tal-li baqa jissussidjanna il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Aħna nkunu għand il-ħwienet tal-merċa u l-konsumaturi jgħidulna morru għajdu grazzi lill-Prim Ministru Robert Abela tal-iskema stabilità fil-prezzijiet. U aħna nkunu qed induru il-familji tagħna u nintaqgħu magħkom u tgħidulna komplu rrappreżentawna fuq livell Ewropew billi titkellmu fuq il-pożittiv ta' pajjiżna, billi tiddefendu id-drittijiet tagħna, billi dejjem u kull imkien iġġibu lil pajjiżna l-ewwel u qabel kollox għaliex lajta tal-Perit Domingo Mintoff, lajta ta' missier il-Partit Laburista, lajta illi kull wieħed u waħda minna dejjem żamma qalbu aħna ngħixuha ta' kuljum. Sew mill-oppożizzjoni u sew meta nkunu fil-gvern allura u nagħlaq b'dan il-messaġġ. Nhar is-Sibt li ġej tpaxxuhomx, tħalluhomx ireġgħu l-arloġġ lura, tħalluhomx jagħmlu ħsara lil pajjiżna, jagħmlu ħsara lil uliedkom, jagħmlu ħsara lil familji tagħna. Imma għatu vot ta' kuraġġ lill-Prim Ministru tagħna sabiex ikompli jmexxina l-qoddim, sabiex inkomplu noħolqu l-ġid, sabiex nużaw l-aqwa għodda li għandna ir-rappreżentanza diretta li jidkom għadkom vuċi għaliha fuq livell Ewropew, ir-rappreżentanza fil-Parlament Ewropew, sabiex insaħħu lil Malta u l-Għawdex tagħna, sabiex insaħħu lil Maltin u l-Għawċin, sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu noħolqu l-ġid. Għaliex kif dejjem ngħid, meta jirbaħ il-Partit Laburista, tirbaħ Malta, jirbaħ Għawdex, jirbħu il-Maltin u l-Għawċin kollha. Grazzi ħafna, għamlu l-kuraġġ għaliex flimkien nistgħu inkomplu nirbħu flimkien. Grazzi ħafna. Grazzi lil Alex Aġus Saliba, nieħu l-opportunità sabiex infakkarkom fl-aħħar attivitajiet li għandna f'din il-kampanja elettorali għada f'Għawdex fi Pjazza Tok fil-5:30 ta' wara nofsinhar u raħal ġdid għada wkoll fit-8 ta' flaxija u l-ikbar attività Together in Concert nhar il-ħamis illi ġej fis-6 ta' flaxija fl-MFCC ta' Għali. Wasal il-ħin issa għad-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi Birgu u grazzi ta' din il-merħba qawwija li tajtuna. Grazzi li għal darb'oħra weġibtu għas-sejħa tagħna. U aktar ma qegħdin naslu lejn tmiem din il-kampanja, aktar hekk qed inħoss fija l-ħeġġa biex nibqa' nkun qrib tagħkom u magħkom biex dejjem nibqgħu inwettqu aktar.
Għaliex huwa veru, ħdimna ħafna, però daqstant ieħor huwa veru illi fadal xi jsir ukoll. L-establishment għamel minn kollox biex iwaqqaf il-messaġġ tagħna, użaw l-għodot kollha tagħhom biex jippruvaw jisfukaw l-attenzjoni tal-poplu tagħna minn fuq l-elezzjoni. Pruvaw l-ewwel jisfukaw l-attenzjoni billi pruvaw jixtu l-attenzjoni fuq inkjesta. U mbagħad fuq proċessi, fuq il-bidu ta' proċess fil-qrati tagħna. Lil dawk li jiġbdulhom l-ispak, it-tmexxija veru tal-Partit Nazzjonalista tagħhom ordni ċara. Għalulhom mhux proposti imma protesti, mhux tama imma dlam, mhux għaqda imma gwerra qaddisa, mhux manifest elettorali imma paġna waħda. Min kollox għamlu biex jippruvaw joħolqu dak is-sens ta' patija u n-nies nhar is-sibt ma jmorrux jivvotaw. Ippruvaw iwebblu lil kulħadd li l-Labor se jirbaħ żgur. Qalu li tivvota jew ma tivvotax mhux se jinbedel il-gvern u laqqas se jinbedel il-Prim Ministru. Biex minn għalihom da kollu jifxlu lilna u biex minn għalihom jifxlu lilna mbagħad fetħu front wieħed wara l-ieħor. Manuvri l-qorti kif semma Alex Sitri barra minn Malta biex jagħmlu ħsara l-pajjiżna u dan kollu għamluh ban wieħed li waqfuni milli nitkellem magħkom fuq il-pjan tagħna għal dan il-pajjiż li tant inħobbu. Imma ma rnexxilhomx u mhux se jirnexxilhom. Kont magħkom kull ġurnata nisma', nifhem, nispjega, niddiskuti magħkom. Kellimtkom fuq il-pjan ċar l-għandna biex immexxu l-qudiem l-interessi ta' pajjiżna fl-Ewropa. 10 prinċipji. Pjan ċar ieħor kif imbagħad se mmexxu il-qudiem l-interessi tal-kunsilli lokali. Pjan għal kull lokalità f'Malta u f'Għawdex. Qed inresqu qudiemkom tim qawwi ta' 9 kandidati għall Parlament Ewropew, 381 kandidat għal kunsilli lokali, ifhmu din l-aħwa 381 persuna li rresqu l-qudiem għal lokalità tagħhom. Dik l-enerġija illi għandu dan il-partit. Quddiem l-apatija illi wara ħaddieħor aħna urejna dinamiżmu u idejat. Kull fejn mortu mbagħad iltqajt ma' nies li jħobbu lil dan il-pajjiż. Tajtuni enerġija kbira kull fejn morna, kuraġġ ta' suri kolli bejkom warajja. Imma naħdem kemm naħdem jien, jaħdmu kemm jaħdmu sħabi tal-kabinetti, ħabtu kemm ħabtu bibien il-kandidati, waħedna ma ħnissa naslu. Għandi bżonn l-għajnuna ta' kull wieħed u waħda minnkom. Ara ma nistruħux qabel l-aħħar vot ikun intefa' fil-kaxxa nhar it-8 ta' Ġunju fl-10 ta' filgħaxija. Għataw min jemmen ħbib tiegħi li 8 ta' Ġunju ġurnata normali. Għataw min jemmen li forsi jistgħu jieħdu pass lura u jħallu illi id-deċiżjoni fuq il-futur ta' pajjiżna, fuq il-futur tuliedhom, jaħodha ħaddieħor minn flokhom. Issa l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew dejjem ikunu importanti, però dik li jmiss dik ta' 8 ta' Ġunju hija aktar importanti minn kull elezzjoni oħra qatt qabel. Madwar l-Ewropa x'inhi r-realtà? Għandek mewġa ta' appoġġ għall populisti u għall-lemin estrem. Il-partiti tal-lemin estrem mestennija illi jirbħu ħafna siġġijiet. U forsi naf u nifhem illi sessaqsuni imma tgħiduli dan kif se jagħmel differenza għal Malta progressiva. Iva, jimporta u jimporta ħafna li aħna f'Malta nirreżistu għad il-mewġa. Malta se tibqa' il-gżira tal-progressivi, tal-prinċipji sodi li ngħinu lil dawk li l-aktar għandhom bżonn. U pajjiż li fuq kollox jippromuovi il-paċi u n-newtralità. Għalhekk illi tridu tivvotaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-Parlament
Ewropew. Kollha kemm huma tridu wkoll tivvutaw kontra il-politika tal-awsterità li qed jimbuttaw il-partiti tal-Lemin Ewropew. Dawk tafu xi jridu? Irridu li nonfqu anqas fuq servizzi soċjali u fuq servizzi essenzjali biex imbagħad dak il-flus imorru lejn l-industrija tal-gwerer. Dak huwa l-pjan tal-Partit Nazzjonalista u l-Lemin Ewropew. Mela allura il-messaġġ tiegħi lil dawk li qed jaħsbuha jew qed jaħsbuha li ma jivvotawx għal din l-elezzjoni forsi ma tfisser xejn għalihom. Fit-8 ta' Ġunju morru votaw fuq il-prinċipji sodi li nħadnu aħna il-progressivi u żommu l-barra lil min irid il-gwerer, l-awsterità u l-firda. U l-istess meta niġi għall-kunsilli lokali, lil min huwa imweġġa u nifhem li hemm min huwa mweġġa fuq xi nuqqas jew fuq xi inġustizzja illi seta' sofra. Insaqsih, taħseb illi għax ma tmurx tivvota u minħabba fek jitla' Kunsill Nazzjonalist dak in-nuqqas se jissolva? Taħseb li għax toqgħod id-dar u bis-saħħa tiegħek jitlef siġġu xi kunsillier Laburist il-problema tiegħek se tiġi solvuta minn kunsillier Nazzjonalist jew xi kunsillier indipendenti. Aħsbu sewwa u aħsbu sewwa fuq dak li verament jagħtikom is-saħħa. L-akbar saħħa jkollkom meta tivvota għal kandidati kollha tal-Partit Laburista fil-gvern għax dan huwa gvern tan-nies. Mela jekk tħossu illi magħkom sar xi nuqqas jew għandkom xi weġa, is-soluzzjoni hija li ssibu lili, li ssibu lil sħabi tal-kabinett, li ssibu lil wieħed mill-kandidati tagħna minnu, sibu wieħed mill-kunsilliera u ngħinukom bis-saħħa. Imma mhux li ma tivvotawx, aħna konna għadna u se nibqgħu nkunu l-gvern tarka tagħkom. Għandna pjan ta' gvern li intom sentejn ilu vvutajtu għalih. Il-manifest Malta flimkien emmintu fih sentejn ilu, nemmen illi għadkom temnu fih bis-saħħa, melissa wasal il-moment illi terġgħu tkunu warajh. Erġgħu kunu warajja, bijkom warajja, lili ma jwaqqafni xejn la pandemija, la gwerer u wis anqas l-establishment. Kemm fadlilna x'niksbu flimkien għal pajjiżna, kemm fadlilna x'niksbu flimkien għal uliedna. Mela inaqdu pon warajja, erġgħu isilfun il-fiduċja b'saħħitha tagħkom. Erġgħu saħħu l-mandat biex inkun il-Prim Ministru tagħkom. Is-saħħa fidejkom, is-saħħa lil-ġirbin, is-saħħa lil-Lawċin, is-saħħa lil-Maltin. Grazzi lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Il-lejl tajjeb lilek u l-daw kollha li jinsabu magħna bħalissa tiseguna permezz tat-televiżjoni, ir-radju u anka il-medja soċjali. Grazzi tal-li kontu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba. Għal darb'oħra. Together in concert. Il-ħamis 6 ta' Ġunju fis-6 ta' filgħaxija. Fl-MFCC ta' Għali.